Għaddew 3 ijiem minn mindu ħarġu l-ewwel rapporti li implikaw politiku laburista li kien involut fl-attentat ta' hold-up fuq il-bank HSBC fl-2010 u sa issa skit totali mill-Partit Laburista, skit totali minn Kastilja, skit totali mill-membri tal-kabinett li qed ikunu viżibilment skomdi iwieġbu domandi dwar dan l-aħħar skandlu li qed jaffaċċja Robert Abela. Tul il-jum Net News istaqsa lil Stefan Zrinzo Azzopardi, illum segretarju parlamentari għal fondi Ewropej, min se jġor ir-responsabilità politika għal dak li seħħ fi żmien meta hu kien President tal-Labor. Dan il-gvern qed jaħdem kontinwament għal ġid tal-poplu Malti. Aħna qegħdin committed li nilħqu l-aqwa miri għal pajjiżna biex pajjiżna jibqa' mixi l qudiem. Però inti kont President tal-2010 tal-Partit Laburista. Minix illum. Ma nistax li toħroġ forma ta' sħarija. Nerġa' ntenni dan il-gvern qed jaħdem għal ġid tal-poplu Malti u se nibqgħu nilħqu l-aqwa miri għal pajjiżna. Il-Prim Ministru qed jgħid li l-Pulizija tinvestiga. Però min se jgħid responsabilità politika? Nibqa' ntenni, dan il-gvern qed jaħdem biex jilħaq l-aqwa miri għal pajjiż. L-istess diska repetija id-deputat Prim Ministru Chris Fearn. Jiena nemmen bħalma jemmen il-gvern li parti minnu jien fil-Kors tal-Ġustizzja. Bil-Ministru fl-ebda ħin ma jiġħad id-dettalji li ħarġu fit-Times. Min se jerfa' ir-responsabilità politika? James Aronellu, Net News.